l-odwa tajba l-folla sabiħa l-inġabreta unek ġewa l-uffiċċju tal-Partit Nazzjonalista fal-Ormin selmu koll l-semmija li għedin jisimawna minn fuq Radio 101. Din il-ġimgħa komplet tiddomina l-aħbarijiet is-sitwazzjoni kaotika fl-Isptar Mater Dei, it-ħassib ta' residenti u ta' kull min huwa effettwat b'xi mod mid-deċiżjoni tal-Gvern li jiġi maħżun il-gass fuq vapur fil-bajja ta' Marsa Xlokk, kif ukoll il-problema li kull ma jmur qed tikber tal-qagħad u l-kriżi fix-xogħol. Ipermettuli jissalek biex nistieden il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Ray Buġejja sabiex jagħmel l-intervent tiegħu. Salam il-kap, il-kulħad prezenti u l-semmija tal-Radio 101. Għaluli li għandi 5 minuti, sajkun l-itwal speech li għad tamilt. Niftakar ta' tifel żgħir fl-1964, Malta kisbet l-indipendenza grazzi għal Dr. George Borch Olivier. Segwejt mill-viċin meta fl-2004 Malta sieħbet fl-Unjoni Ewropea grazzi għal Dr. Eddie Fenech Adami. Meta ġejt lura Malta mill-Italja għajt nuża l-euro, għax fl-2008 Malta daħlet fiż-żona euro grazzi għal Dr. Lawrence Gonzi. Grazzi missierijiet Malta u ex kapijiet tal-PN. Kif marret Malta fl-ewwel 9 snin ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea taħt il-Partit Nazzjonalista? Ejja nħarsu lejn biss ftit mill-indikaturi ewlenin. Il-prodott gross domestiku, il-produttività tal-pajjiż, żdied ferm, sinjal ta' tkabbir ekonomiku. Id-deficit għal prodott gross domestiku naqas ferm, sinjal ta' amministrazzjoni għalija. Id-dejn għal prodott gross domestiku żdied ftit, sinjal ieħor ta' amministrazzjoni għalija. L-inflazzjoni żdiedet mod raġonevoli, sinjal ta' żvilupp ekonomiku. Bħal pressjoni, l-inflazzjoni m'għandha tkun l-awis għolja u lanqas wis baxxa. Fil-fatt, l-ekonomiji kbar jimmiraw għal inflazzjoni ta' 2%. L-importazzjoni netta fl-oġġetti żdiedet sinjal ta' investimenti fin-negozju. L-esportazzjoni netta fis-servizzi żdiedet ferm sinjal ta' kompetittività. In-numru ta' żgħażagħ ta' 18-il sena fl-edukazzjoni żdied ferm. Il-qgħad naqas minn 7.7 għal 6.4%. U spiċċa anqas minn punt ola mill-Ġermanja, l-ikbar ekonomija fl-Ewropa. Dan kollu taħt gvern tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Dr. Lawrence Gonzi. Grazzi, Dr. Gonzi. U fl-10 sena, jiġifieri fl-ewwel sena tal-gvern ġdid, ġara, il-qgħad żdied, l-inflazzjoni niżlet għal livell perikolus. Il-produzzjoni industrijali naqset ferm. Kemm l-importazzjoni kif ukoll l-esportazzjoni naqsu. L-infieq tal-konsumatur naqas. L-investiment fin-negozju naqas. Hemm inċertezza f'ħafna setturi tal-ħajja Maltija. Il-barometru ekonomiku qed jagħti sinjali ta' maltemp. Ta' staġnar jekk mhux ta' regressjoni. Għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista qed juri t-triq lil quddiem dit-darba mill-Oppożizzjoni immexxija minn Dr. Simon Busuttil, grazzi kap. Hemm bżonn ta' viżjoni ċara u ta' pjan effettiv għad kabbir ekonomiku u għall-ħolqien tax-xogħol. L-iskema tal-passaporti ma ġibx investiment produttiv u sostenibbli. Hemm min qal li l-kontribut ta' 650,000 euro huwa aktar milli bosta Maltin iħallsu f'taxxi f'omorhom. Apparti l-insensittività ta' dal-klim, jiena ktib fuq Facebook konklużjoni kompletament
kontrarja. Malta għandha bżonn ta' inċentivi għan-negozju, speċjalment għan intraprizi żgħar u medji li huma s-sinsla tal-pajjiż. Minflok it-tnaqqis tat-taxxi għall-impjegati ta' dħul medju għoli, il-Gvern kellu jnaqqas it-taxxi għall-intraprizi. B'hekk l-intraprizi jinvestu, jikbru u joħolqu x-xogħol. In-negozji Maltin qed isofru wkoll minn nuqqas ta' self bankarju. Il-konservatiżmu tal-Banek Maltin li għen fil-kriżi finanzjarja qed iżomm in-negozji milli jitwildu jew jikbru. U fejn in-negozji rnexxielhom isibu s-self, iħallsu rati ta' interessi ferm ogħla minn bosta pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Wieħed mill-għanijiet tiegħi flimkien ma' sħabi ser ikun li nfittex riżorsi finanzjarji għan-negozji Maltin b'rati ta' interessi baxxi minn Banek Ewropej. U naħa l-oħra, x'għanijiet għandha għall-Unjoni Ewropea? Hemm min qal li Malta għandha ssir globali. U għaliex propju biljun mill-passaporti, mhux inqas jew mhux iktar, bħal biljun li ġab Dr. Gonzi mill-Unjoni Ewropea. U li bħalhom kien hemm qabel u ser ikun hemm wara. Forsi biex wieħed jgħid li m'għandniex bżonn l-Ewropa. Fl-era ta' globalizzazzjoni Malta ma tistax tkun waħedha. L-Unjoni Ewropea għandha popolazzjoni ta' 500 miljun. Risorsa enormi għall-kummerċ, għax-xogħol u għall-innovazzjoni. Hemm post Malta. Hemm inqas ser imur niġġieled għal Malta fl-Ewropa. Jien flimkien ma' sħabi ser immur biex nagħti l-kontribut professjonali tiegħi u wara inġibu l-akbar sem lejn Malta tal-ġieħ li jinħoloq. Ma tistax tippretendi plat kbir jekk l-ewwel ma tgħinx fil-kċina. Hemm inqal li l-Unjoni Ewropea jekk mandata mill-Ġermanja u Franza. Huwa naturali li l-pajjiżi kbar għandhom vuċi akbar. Madankollu Malta marret tajjeb daqs il-pajjiżi kbar fl-ewwel 9 snin. Hemm inqal aħna stat sovran u membru sħiħ. M'aħniex se mmorru għarkubtejna. Għandna mmorru bil-gburija ta' stat sovran iżda bil-modestà ta' pajjiż xkejken. Pajjiż li għandu sitt siġġijiet fil-Parlament Ewropew, meta bil-proportional representation kien ikollu dritt għal nofs siġġu. U l-policies tal-Unjoni Ewropea jiġu mfassla f'kumitati ta' biss 50 persuna. Fejn il-vuċi ta' Malta tinstema' jekk immorru biex nagħtu kontribut u mhux biex niġġieldu. Hemm inqal sejjer biex nżid il-vantaġġi u nnaqqas l-iżvantaġġi. Bħal student fl-iskola li jrid l-edukazzjoni iżda ma jħobbx id-disċiplina. Hemm inqal vuċi waħda fl-Ewropa għax aħna magħhom imma mhux tagħhom. L-Unjoni Ewropea hija unjoni volontarja. Ħadd mhu obbligat li jibqa' msejħeb. Kienet ir-rida tal-poplu tagħha fl-2003 li Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Rigward il-vuċi waħda, il-Parlamentari Ewropej kollha jirrappreżentaw lil Malta. Iżda fejn l-opinjonijiet bejn iż-żewġ naħat huma differenti għandhom jinstemaw kollha. Din hija d-demokrazija. L-ebda naħa ma għandha monopolju fuq l-ideat jew fuq x'inhu fl-aħjar interessi tal-pajjiż. Donnu li naħa l-oħra sejra b'atteġġiament negattiv jew f'direzzjoni waħda dwar l-Unjoni Ewropea. Jien, flimkien ma' sħabi, beħsib li naħdem għall-ġieħ u għall-ġid ta' Malta fil-familja Ewropea. U se naħdem biex hekk hemm bżonn fil-Parlament Ewropew ikun ta' tarka għad-demokrazija f'Malta. Għal dan kollu, għax nemmen fermament li l-Unjoni Ewropea tirrappreżenta aħjar futur għal Malta u għal ġenerazzjonijiet futuri tagħha, jien se niġġieled jekk hemm bżonn flimkien ma' sħabi biex Malta tibqa' fl-Unjoni Ewropea. Fejn xtaqa l-poplu Malti b'maġġoranza qawwija ta' 54%. Skużawni. Fejn xtaqa u jixtieqa l-Partit Nazzjonalista għal ġieħ nirrepeti u għal ġid ta' Malta għax l-uniku ġieħ u ġid li qatt fittex il-Partit Nazzjonalista dejjem kienu u għadhom dawk ta' pajjiżna. Grazzi.